xi kultant sfortunatament anke fil-Knisja kemm għandna bżonn nissaffew minn dan l-element ta' kompetizzjoni. Kompetizzjoni fil-parroċċa, kompetizzjoni bejn il-parroċċa oħra, kompetizzjoni bejn festa oħra, kompetizzjoni bejn ma nafxiex. Jiġifieri eżistijej, ma nirrealizzawx li aħna parti minn xulxin, aħna parti minn l-istess ġisem ta' Ġesu. Inti immaġina kieku idek kellha toqgħod tikkompeti ma' sieqek, kieku idek titkun sieqek u saqajk ikunu jdejk. Timmaġina kek? Imma xi kultant fil-Knisja f'aħna nistennija tagħna nispiċċaw nkunu hekk u dan frott ta' dnub. Jiġifieri eżistijej, irridu nirrealizzaw li aħna mogħtija lil xulxin biex inkunu ġisem wieħed f'Ġesu. U allura saqsi inti jekk inti qed tibni l-komunità nisranija, jew inti xed tiżra l-pika, inti qed tiżra l-firda. Flok tkun strument ta' komunjoni tkun strument ta' tkissir. U allura fil-każ illum il-mulej jisidnek li tindem għażisija soħti. Ħalli inti ma tkunx persuna li tkisser l-għaqda, ma tkun persuna li tibni l-għaqda. U nixtieq nagħmel appell imqanqa l-insistija u nħeġġeġ. Mu speċjali f'sitwazzjonijiet f'parroċċi tagħna fejn hemm diffikultajiet fil-festi parrokjali. Kien min irid jibdejna insomma jitlu s-sadaqt iċ-ċelebrazzjoni tal-festi tal-parroċċi. Ejjew verament inqisu lil xulxin ħaddieħor huwa biċċa minni dak li jivvenera l-Madonna taħt titlu ieħor, dak huwa parti minni li nivvenera l-Madonna taħt titlu differenti. Jekk għandna waħda, hija nkunu tassew komunità familja waħda. M'għandniex għalfejn naraw il-xulxin bħala dewwa kompetizzjoni. Il-firda anke fil-Knisja mhix opra t'Alla, hija opra tax-Xitan. Ma nagħtuhx wiċċ il-Satana li jsaltan fil-komunità nisranija bil-firdiet li huwa joħloq anke fil-festi tagħna, mhux biss, ma naħsbux li l-festi biss iġibu l-firda, hemm affarijiet oħrajn jiġibu l-firda eżistijej. Imma qed nieqaf fuqha f'dan il-mument. Ejjew naraw kif nistgħu bħala nsara naħdmu minn qalbna, nirrealizzaw li ħaddieħor huwa parti minn ħaddieħor huwa tempju tal-Ispiritu Santu. Jien kif nistaqat nasal li najjar il-ħija, najjar il-loħti, nobodhom, nikkompeti, ngħid kliem li jinsulta, li nweġġa' u dan kollu fissem Kristu l-qaddisin tiegħu. L-eżistija purifikazzjoni tisfija li għandna bżonn fil-ħajja tagħna nisranija, anke f'ċerti komunitajiet parrokjali tagħna f'Malta. Bekk nitalmu jidilna l-Papa Ġwanni Pawlu Tieni naqsmu magħhom il-ferħ u n-nikel tagħhom. Nintebħu bix-xewqat tagħhom u ngħinuhom fil-tiġijiet tagħhom. Nofruh beberija soda u ġenwina. Mela meta jiena nara f'ħaddieħor parti minni, jiena nasal nibda naqsam il-ferħ ħarraw kemm taplek eżistijej dan li qed jgħidilna Ġwanni Pawlu Tieni nibnu spiritwalità ta' komunjoni anke f'dan li qed ngħid il-festi. Jekk hemm partit ieħor bħalissa fil-parroċċja tiegħi ta' xi qaddis ieħor qed jiċċelebra l-festa, ejja nifraħ miegħu. Il-ferħ tiegħi tkun il-ferħ tiegħi. Maħniex insara biex nippikaw, infittxu l-ġid ta' xulxin, infittxu naqsmu dak li aħna bejnietna. Forsi f'ċerti ċirkustanzi u għetti dan diskors għal xejn dan u li huwa possibbli. Eżistijej, aħna l-insara nafu li impossibbli għalina, ma huwa possibbli għal Alla jekk aħna tuħi ċans li jagħmilha ġewwa fina. Issek aħna daqshekk rasibsa li huwa biss naqadna anke l-grazza t'Alla, allura aħna ħammutu fid-dnub tagħna. Semmutu fid-dnub tagħna, dnub tal-firda. Id-dnub li nkissru l-komunitajiet parrokjali eżistijej. U gwaj għalina, aħna minn aħna, nistu nkunu saċerdoti wkoll, jekk ma nkunux bennejja ta' komunjoni, gwaj għalina. Għax nkunu nkissru din l-immaġni tal-imħabba t'Alla fil-komunjoni li jrid joħloq ta' bejnietna. Ċertament hija dejjem sfida li jiena naċċetta l-ħaddieħor, dejjem sfida li nara l-Alla f'ħaddieħor, dejjem sfida li nsib it-tajjeb f'ħaddieħor, ma speċjali kien ikunu mweġġa. Però sistima ma rridux neħlu fuq dawn is-sitwazzjonijiet, irridu tassew nimxu l-qudiem. L-ispiritwalità ta' komunjoni tfisser ukoll li nkunu nafu naraw dak li hu pożittiv l-oħrajn. Nilqawh u nożżuh bħala rigal mingħand Alla. Mhux biss bħala rigal għal ħija jew għal oħti li rċevih direttament, imma rigal għalija. Araw eżistijej kemm sabiħa din ukoll. U kellha napplikawha fiċ-ċirkustanzi konkreti tagħna. Issa bih li nara f'ħaddieħor mhux qed hemm biex jiena ġien li ngħir, biex jiena naqaf xi jgħira, u nagħmel azzjonijiet li mbuttawni blejra għal xnejra l xi ħadd li qed naralu tajjeb, imma meta nifhem li dak huwa biċċa minni, nibda nirrealizza illi r-rigal li għandu dak huwa li inti jekk idejk hija b'saħħitha, saqajk tgħira li idejk għax hija b'saħħitha, jew ġismek kollu jifraħ li idejk b'saħħitha għax dik hija l-ġid tal-ġisem kollu. L-istess ħaġa eżistijej fil-ħajja nisranija tagħna. Jekk aħna tassew dan il-ġisem wieħed
li Ġesu kellimna dwaru, li San Pawl kellimna dwaru. Allura jew nfittxu illi aħna nifirħu bit-talenti ta' xulxin, ma nkunux bħad-dinja. Il-mentalità tad-dinja x'inhija? Pika, jekk xi ħadd u promotion tellifilu ħalli tilħaq inti dik il-mentalità nsibu fid-dinja. Din ħan nittrasportaw anke l-Knisja din il-mentalità tad-dnub. Ħanħalluha tsaltan bejnietna fil-komunitajiet insara. Il-konverżjoni tagħna timplika u jfisser li jinta s-sow nirrikonoxxi s-sabiħ li hemm fija u foħti u nirrealizza dak mhux rigal bis-salih imma l-muliet jagħtih lili permezz tiegħu, permezz tagħha. Meta ngħixu eżistijej din l-ispiritwalità kemm inkunu liberi, kemm inħobbu tas-sew, kemm inkunu nixbħu l-Alla fil-ħajja tagħna. Ejjew hekk noħduh bis-serjetà dan il-kliem li tgħidilna l-Papa u naraw kif nistgħu napplikawh fil-ħajja konkreta tagħna. L-ispiritwalità tal-komunjoni tfisser fl-aħħar nett jidina Ġwanni Pawlu II insibu wisa l-ħutna billi nerfu d-batijiet ta' xulxin u billi nieqfu il-ħajriet egoistiċi li jaqbdu magħna bla waqfien u jqanqlu l-kompetizzjoni b'karriżmu, sfiduċja u għejra. Ejjew ma nitqarqux, jekk ma nimxux fuq din it-triq spiritwali, l-istrutturi esterni tal-komunjoni ftit li xejn jistgħu jkunu ta' sewi għalina. Isiru mekkaniżmi mingħajr ruħ, maskri ta' komunjoni aktar mill mezzi li jfissru din il-komunjoni u jgħinuha tikber u tiżviluppa. Dak il-Papa qed jgħidilna eżistijej ejjew nagħmlu wisa f'qalbna għal xulxin. Hekk xi drabi aħna ma nirriflettux din il-maħabba Alla għaliex għandna qalbna magħluqa. Jista' jkun il qalbek ingħalqet għaliex provajt diversi drabi u ma rnexxilekx. Jista' jkun il qalbek ingħalqet għaliex inti weġġajt ħafna. Jista' jkun il qalbek ingħalqet għax inti superf u ma taċċettax li tkun umiljat. Jista' jkun il-qalb tiegħek tingħalaq purament għax ma tridx tara l-verità li hemm f'ħadd ieħor. Imma tibqa' maqut fik innifsek. Tittamel spazju għal ħadd ieħor. Jekk trid tkun tas-sew bħal Kristu li għamel spazju għalik fil-qalb tiegħu u għamel spazju għalik f'qalbu billi ħalla l-qalbu tinfed b'dik il-lanza fuq il-kustat. Permezz tal-pjagi tiegħu Ġesu għamel wisa għalik għalija fil-qalb tagħna. Jiġifieri bekk eżisti aħna wkoll nistgħu nagħmlu wisa l xulxin f'qalbna billi nħadnu s-salib tal-Murij Ġesu, billi nħobbu minn fuq is-salib. Billi s-salib ma jkunx ribellioni, ma jkun sfida kontra Alla, imma li meta naċċetta dik is-sofferenza inħallija tiftaħni mhux biex noħodha kontra l-bnedmin u kontra Alla ma propju biex inħobbhom kif għamel Ġesu fuq is-salib u l-grazzja tiegħu tibqa' tagħmelek fik hekk tibqa' tagħmelek fija kemm il-darba jien nagħtih iċ-ċans li għamel dan. Però aħna kemm drabi jeżisti hemm nies tajnihom il-barra mill-ħajja tagħna. Ħadna deċiżjoni li dak daqshekk f'ħajti jagħmel x'jagħmel m'hemmx ċans li jkun lura f'ħajti. Faċilment tiġri fuq il-livell ta' żwieġ tal-miżżewġin. Kien hemm tradiment tagħmel x'tagħmel daqshekk m'hemmx aktar post fil-ħajja. Xi ħadd li naqas verament f'komunità reliġjuża daqshekk m'hemmx post għalih. Xi ħadd li naqas fil-parroċċa daqshekk m'hemmx post għalih. Ġesu qed jistedinna biex nagħmlu wisa f'qalbna għal xulxin. Ġwanni Pawlu mela ċara, jekk fil-Knisja mhux se jkollna dawn l-elementi fil-komunitajiet insara tagħna, mhux se jkollna din it-tip ta' spiritwalità, allura l-affarijiet l-oħrajn li ħanamlu li jistgħu jidhru li hemm laqda huwa maskri, huma ipokrezija eżistijej. Li Alla jkissirhom dawk u jasal il-mument li jaħsadna kull wieħed waħda minna xi żarmana ineżżana mill-maskri tagħna u nindunaw kemm aħna folots, kemm aħna ipokriti. Jista' jkollok strutturi ta' parsi hemm laqda fihom u fir-realtà ma jkunx hemm laqda għax m'hemmx din ir-ruħ. Importanti eżistijej. Il-Knisja għandha ruħ li hu l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu li jġib laqda fih dan il-ġisem mistiku ta' Ġesu. Ejjew illum hekk nilqu minn qalbna din l-istadina fil-Ġwanni Pawlu II ħalli tassew nibdlu l-qalb tagħna, niftħu qalbna xulxin, ħalli din l-ispiritwalità ta' maħabba, ta' komunjoni ta' għaqda, nkunu nistgħu ngħixuha, ħalli nagħtu glorja l-Alla u nkunu ta' dawl għad-dinja fil-Knisja u fid-dinja tal-lum. Jallomna Marija dik li żammet l-ewwel komunità maquda tibqa' magħna. Hija l-Verġni taċ-Ċenaklu li żommna maqudin fl-imkien bħala waħda taħt komunità waħda li l-Knisja. U jekk nagħmlu dan il-Murija tingħastem.